Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis skuti nisabu fit-19 il-ħadd matul is-sena. Skużawni, fit-29 ħadd matul is-sena. Għalhekk bi preparazzjoni għad il-qudisa, jew narfu ħtijietna llum infakkarkom ukoll hija l-ġurnata missjonarja, għalhekk il-ġbir kollu li jsir f'din il-Knisja llum imur għal bżonnijiet tal-missjonijiet. Niftakru anke f'dawk il-ħafna saċerdoti minn din id-djoċesi stess li għandna fil-missjoni ta' nkunu kemm jista' jkun fejn nistgħu ġenerużi. Ma ninsewx li dak li nagħmlu minnu iktar fqir minna nkunu qegħdin nagħmluh ma' Ġesu. Bi preparazzjoni din l-Ewkaristija għalhekk ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra lil Alla. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti x'titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna, jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Fakkarkom il-qudisa tal-lum jabsu fraġu għal-Roħ Toni Vella u l-familja Cardona. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox għamel li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalbna safja. Dan nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej dwar il-midluk tiegħu, dwar Ċiru. Lilu qbad min idu l-leminija biex inrażżan il-ġnus qudiemu u nħoll il-ħżim ta' ġbejn islaten, niftaħ il-bibien qudiemu u ebda bib ma jibqa' magħluq. Minħabba Ġakob il-qaddej tiegħi u Iżrael il-maħtur tiegħi, jien sejjaħtlek bismek, tajtek isem ta' ġieħ, qatt li janqas tafni. Jien il-mulej, m'hemmx ieħor ħliefi, m'hemmx Alla ieħor għajri. Jien ħażimtek, qatt li lanqas tafni. Biex ngħin titla' x-xemx sa fejn tinżel, il-bnedmin jarfu li m'hemm ħadd ħliefi. Jien il-mulej, m'hemmx ieħor ħliefi. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien, għatu lil mulej sepp u qawwa ngħidu flimkien. Għatu lil mulej sepp u qawwa. Għannu lil mulej għanja ġdida. Għannu lil mulej fl-art kollha. Xandru fost il-ġnus is-sepp tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ngħidu flimkien, għatu lil mulej sepp u qawwa. Għax kbir il-mulej ta' min ifaħru ħafna, tal-biża' aktar mill-allat kollha. Għax kollha fruwa l-allat tal-popli, Jahwe u li għamel ismawit, ngħidu flimkien, għatu lil mulej sepp u qawwa. Għatu lil mulej familji tal-popli. Għatu lil mulej sepp u qawwa. Għatu lil mulej sepp ta' ismu. Ġibulu l-offerti u itlu fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Ngħidu flimkien, għatu lil mulej sepp u qawwa. Inxeħtu quddiem il-mulej b'tiżjin qaddis. Tredu quddiemu niskolla tal-art.
ejdu fost il-ġnus, il-mulej saltan, u li ġudika l-popli bis-sewwa, ngħidu flimkien, għatu lill-mulej sepp u qawwa. Tieni qari, bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonikin. Pawlu u Silvanu u Timotju lill-Knisja tat-Tessalonika falla l-misteru l-mulej Ġesu Kristu, grazzja lilkom u slem. Aħna kull ħin niżżuħar lill-Alla minħabba fikom il-koll u niftakru fikom dejjem meta nitolbu. Niftakru fil-ħidma li ġejja mill-fidi tagħkom u fit-taħbit li ħireġ minn imħabbitkom. Niftakru fil-qawwa tat-tama tagħkom f'Sidna Ġesu Kristu quddiem Alla missierna. Aħna nafu ħuti li Alla jħobbkom u għażilkom għax l-Evanġelju tagħna lilkom ma kienx biss bil-kliem imma wkoll bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u perżwazzjoni sħiħa. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Intom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-Fariżej marru bdew jiftehmu bejniethom biex jaraw kif jonsbuh b'xi kelma. U bagħtulu d-dixxipli tagħhom ma' xi Erodjani u qalulu: Mallem aħna nafu li inti raġel tħobb is-sewwa u li t-triq ta' Alla tgħallimha kif tassewwi bla ma tħabber rasek minn ħadd għax int lejn wiċċ ħadd ma tħares. Għajdilna ħaġa mela. Inti x'jidhirlek sewwa jew le li wieħed iħallas it-taxxa lil Ċesari? Imma Ġesu għaref il-ħażen ta' moħħhom u qalilhom: għaliex tridu ġarbuni jew iġb oħra. Uruni l-munita tat-taxxa u rewħ dinar u Ġesu staqsihom: ta' min huwa huma dan il-wiċċ u din il-kitba? Qalulu: ta' Ċesari. Imbagħad qalilhom: mela għatu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari u lil Alla dak li hu ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Domanda pertinenti għamlulu lil Ġesu u kienet maħsuba sewwa u ppjanawa sewwa. L-ewwel nett iridu nifhmu naqraw li l-Erodjani li kienu mhux il-bieb ta' Erodi imma jissapportjaw lil Erodi. Erodi kien ir-re tal-Lud poġġu temm mir-Rumani, kien qisu pupu biex ngħidu hekk. Jagħmel dak li jgħidulu r-Rumani. Mela għandna il-Palestina, Iżrael maħkum mir-Rumani bħalma kienet Malta, għax il-Imperu Ruman kien mifrux mad-dinja kollha, u biex ta' parsi il-Lut ikollhom re għamlu lil Erodi. L-Erodjani u Erodi kienu jissapportjaw lil ħakkiema tal-post. Se dawn qatt ma kienu jaqblu mal-Lut, għax dawn l-Erodjani kienu ħsiebhom fil-but. L-Alla tagħhom kien il-but, il-flus. Waqt li l-Fariżej li kienu l-Lut kienu jippruvaw iżommu l-fidi. L-ewwel qabel kollox, imma kif jgħid il-ħażejn hekk jagħmel jingħaqad biex jeqret il-min ma jridx hekk għamlu dawn. U li Ġesu ppruvaw jgħidulu, ovvjament kien hemm is-soldati Rumani, kieku qal Ġesu le tagħtux it-taxxi, tħallxux it-taxxa
lil min jaħkimkom, ovvjament kienu jarrestaw derenden, xe jippritka kontra l-imperu. U kieku għallhom favur Kristu biss, kienu jgħidulu mela inti ma tħobbx ir-reliġjon tagħna, allura kienet nazba li tiġri lilna fil-ħajja tagħna x'hawnhekk ġej għall-punt danu. Aħna kultant ma nafux nagħmlu u jiġrilna għax aħna nafu nagħmlu diviżjoni, imma ma nafux nifirdu xbija ta' Alla mhix xbija tad-dinja. Il-bniedem għandu l-ġisem u r-ruħ, u Ġesu hawnhekk jikkjarifika kollox. Ġesu jgħidilna tridu tieħdu ħsieb kollox, però tinsewx illi xbija ta' fejn tħallsu t-taxxi qiegħda fuq il-munita, anki kien ħarsu lejn il-flus tagħna, hemm l-arma ta' Malta. Dik hija d-dinja materjali. Imma dik hija xbija imnaqxa fuq affarijiet materjali. Xbija ta' Alla qiegħda mnaqxa f'qalbkom. Aħna magħmulin minn materja u spiritu. Dik konna nitalmu meta konna żgħar, dik li konna ngħidula r-ruħ. Issa jiena r-ruħ ngħidilha l-intelligenza, ngħidilha il-fatt li aħna l-uniku kreatura fid-dinja, l-uniku kreatura li kapaċi tieħu deċiżjoni, kapaċi taħseb fuq anfisha. Jiena nista' naħseb fuq l-emejjel tiegħi, l-ebda mnimal ma jista' jagħmilha din. Imma l-bniedem jista' jagħmilha għax il-bniedem għandu r-ruħ. Għax il-bniedem Alla taħ l-intelligenza. L-annimal jimxi bl-istint, din hija d-differenza. Jekk jien għandi annimal u tajtu isem, ma jiġix għax ngħidlu fido ejja, għax hu ma jafx tfisser il-kelma fido, għax tgħid kemm hu bravu wara sema jaf li lilu mhux veru dak aħna nafu x'intajtu ismi jiena nħares awtomatikament. Il-kelb ħares għax ma dik il-kelm inti jew tifraħ bih jew teħlikel. Ħanidilkom ħaġa li ma tkomx tagħmlu, wara kieku tgħidlu fido u teħdaqqa ta' seħ il-kelb. Ma jibqax jiġi, anzi xi jisma' l-kelma fido tara jistaħba għax jaħdem bl-assoċjazzjoni. Mentri aħna għandna l-intelligenza. Jiena nista' mmur id-dar il-lejla u ngħid ara dak il-mument tawwalt il-sieni, dak il-mument żbaljajt. Għax jiena maħluq fuq xbija Alla. U dan li qed jgħidilna Ġesu. Issa jiena irrid nieħu ħsiebhom it-tnejn dawn l-affarijiet u dan li qed jgħidilna Ġesu. Biex tieklu tridu taħdmu, biex taħdmu tridu taqalgħu il-flus. U biex tgħixu f'soċjetà tridu tgħixu f'soċjetà organizzata. U l-gvernijiet huma parti minn din is-soċjetà organizzata. Irid ikun hemm rispett anke lejn l-awtoritajiet. Ovvjament fejn imur kontra l-kuxjenza tagħna u jifhmuni. Jien ma nistax nobdi lil xi ħadd li jgħid li nagħmel xi ħaġa ħażina laqas fil-familja. Laqqas tifel jista' jgħidlu le lil-pa jekk dak qed jgħidlu biex jisraq pereżempju. Għax quddiem il-ħażin wieħed għandu jieqaf. Għalhekk imbagħad hija responsabilità tal-adulti u hawnhekk din li qed jgħidilna Ġesu. Int ma liema xbija l-iktar irbat qalbek, jien ma liema xbija l-iktar irbat qalbi. X'inhu l-Alla tiegħi? Min hu Alla tiegħi? Il-min poġġejt bħala xbija f'qalbi. U Ġesu jagħmel lilna ċara. Għatu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari, l-obbligi li għandkom għamluhom. Jekk qed taħdem titħallas it-taxxa. Huwa obbligu, ifhmuni obbligu tan-nisrani li jħallas it-taxxa. U jekk tevita t-taxxa qed tagħmel dnub biex tkunu nafuha ta' din ma noqgħodux nilagħbu u minnu l-gvern u minnu l-politikant. Tgħid li mhux kulħadd hekk jagħmel, issa dik affarik. Issa xi tmur quddiem Alla jew xi nimur quddiem Alla jiena, ngħidlu mhux hekk kulħadd kien jagħmel mulej jgħidlek issa sinjur tiegħi Vince jien issa jiena u int qegħdin hawn.
La tista' twaħħal f'martek, la tista' twaħħal f'uliedek u la tista' twaħħal f'ħadd. Huwa obbligu għax it-taxxi suppost jintużaw, sa qed nuża l-kelma suppost, biex jgħinu lil dawk li huma batuti fis-soċjetà biex ikollna social services tajbin. Huwa obbligu tan-nisrani li jekk jaqla jgħin il-minu iktar fil-bżonn. Din nagħmluha ċar. Ġesu qed jgħidilna ċari, għatu dak li huwa obbligu tagħkom lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari. Se tajjeb nifhmu li din ma kienx kwistjoni biss ta' taxxa dawn il-lud kienu jħallsu ħafna taxxi, però kellhom taxxa fuq kull persuna li teżisti f'Iżrael. Darba f'sena kienet denar, u fuq din qed jitkellmu. U dan id-denar kienu jħallsuh b'munita apposta li kienet iġġib il-wiċċ ta' Ċesari. U l-lud kienu rrabjati fuq għadi, mhux għad-denar, x'id-denar għalkemm kienu jiddejqu l-ħallsu t-taxxi, ma meta inti qed tagħti munita lil Ċesari bil-wiċċ tagħha qed tirrikonoxxi li dak huwa r-re tiegħek u l-lud rewijiet kellhom Alla. Għalhekk kienet tmur kontra il-fidi tagħhom u għalhekk narawha stramba illi l-Fariżej jingħaqdu mal-Erodjani fuq din il-ħaġa, imma tant tridu jeqirdu il-Ġesu illi jingħaqdu mal-ħażin ukoll. U din ġieli nagħmlu aħna. Niskużaw irwieħna biex nagħmlu l-ħażin u mhux kulħadd hekk jagħmel. U jagħmlu hekk ta' fuqna, allura u din nagħmluha ta' jien fil-familja tiegħi, pereżempju, x'valuri qiegħed nagħllem lill-uliedi? ċe l-iktar affarijiet importanti li nirjom li huma importanti f'ħajti huma il-flus jew l-imħabba ta' Alla. Fl-antejk kulħadd kien iħobbu lil Alla fil-familja kellna l-bażi li l-iktar li nagħtu importanza hija lil Alla. Għax dak hu l-iktar importanti, iġbija l-iktar importanti, dak li mnaqqax fil-qalb tiegħi. U meta nagħti jimpoġġi Alla ieħor, Alla tal-materja, ma jkollniex paċi u din narawha u tafuha intom u narawha madwarna. Il-kapitaliżmu l-ħafna flus, meta konna fqar, meta ma kollniex biżejjed, mhix qed ngħid li jinkontra li konna ħajja sewwa ta' imma żejjed iġib lejra, iġib il-ġlied, nibdew nippruvaw nwaqqgħu u nisirqu l-ħadd ieħor għax iktar ma jkollok iktar trid. Dak fisser li poġġejna lil Alla id-dinja, il-materja bħala Alla tagħna u nsejna lil Alla li hemm imnaqqax f'qalbna. U għalhekk Ġesu jagħmilha ċara, għatu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari u lil Alla dak li hu ta' Alla. Ma rridux ninsew dak li għandna f'qalbna. Kemm fil-familja, kemm fuq il-post tax-xogħol, kemm fil-ħajja tagħna. U nagħmluh l-eżami tal-kuxjanza eżiskuti ta' għax ħejġi żmien fil-ħajja tiegħi li jista' jkun tard wisq u ngħid imma jiena x'ma tajtx każ aktar ta' dak li huwa importanti fil-ħajja tiegħi, ta' dak li huwa iktar utili fil-ħajja tiegħi. Għax ma tajtx każ aktar tal-karità, tal-imħabba li min huwa anqas minni, tal-għajnuna. Ħlejt ħafna ħin, pereżempju, jien m'iniex qed ngħid kif qalilna Ġesu li ma taħdimx biex titma' lill-familja ta' imma qed naqla biżżejjed u faddalt u għandi fuq xi nsaraħ moħħi. Għati iktar ħin lill-familja. Għati iktar ħin lill-persuni li tħobb. Għax ħajjiġi żmien li tgħid lill-ibni ma nafux, lill-marti ma għadniex nafa, lill-raġel tiegħi ma għadniex nafu. Fejn kont jien meta t-tifel kellu sena, meta t-tifel kellu sentejn, meta t-tifel skorja l-ewwel gowl. Kont xogħol, imma jien mhux l-iskuża, imma jien mhux għall-familja kont qed naħdem. Fejn tgħidni nkun mhux naqla l-flus, imma l-flus saru Alla tiegħek, jiġu qabel il-familja. Iġbija tal-Alla tal-flus
hija akbar mixbija li Alla ħalaq u poġġa fil-qalb tiegħi din id-domanda li jdu nagħmlu. Nagħmilha jiena u nagħmluha kollha kemm aħna. Ma ħallux il-flus, għax ġieli neqdew bil-flus biex ngħidu li nħobbu. U din li jiġri. U jiena li t-tifel mhux inteħ kull mandu bżonn ma għax kandu bżonn ta' 1000 karozza ma xtrajtilu ġdida. Imma dak l-iktar importanti. U kellu bżonn ta' kompjuter li kbar wieħed xtrajtlu. U għal dar għandu waħda u flet fejn il-baħar u flet ieħor Malta u flet ieħor hemmhekk. Imma dak l-importanti. U dan illi l-tfal tagħna lil uliedna qed naħarquhom. Għax jiena kbirt, nieħu pjaċir b'dak li ħdimt għalih. Illum it-tfal tagħna ma jipprezzaw xejn għax għandhom kollox, għax lestejnilhom kollox iż-żejjed. Huwa tajjeb li nħalluhom jigwadaj, għax dik lilhom tgħinhom jirrealizzaw lilhom innifshom. Jiena ħdimt u xtrajt flett. Imma naf xi ġifieri. U napprezzah u nieħu ħsiebu u nnatfu għax inkella qegħdin tifhmu li l-importanti ngħidulhom li anke l-ħajja tax-xogħol, anke li taħdem u li taqla u li tbati u tagħmel sakrifiċċju huwa valur. U l-fixbija ta' qalbek m'hemmx biss il-materja imma hemm Alla wkoll. Għalhekk illum nitolbu lil Alla tina din il-grazzja li ma ninsewx. Ma ninsewx din iġbija li għandna f'qalbna ta' Ġesu imnaqxa f'qalbna għax fl-aħħar mill-aħħar xi darba u da mhux biex imbeżżakom, imma jien din ngħidha x'inhu obbligu li ngħidha, jiena bħalkom ħankun fuq sodda u ħares lura lejn ħajti. Nkun qed nieħu l-aħħar nifsijiet. Jista' jkolli patrimonju u nofs għawdex f'idejja. X'ibqa' fuq is-sodda tal-mewt? Kemm ħabbejt? Kemm tajt ħajtek il-ħadd ieħor? Dak li jibqa' ta' eżis ħuti, dak biss jibqa'. Aħna nassistu ħafna mejtin ħajmutu, dak biss li jibqa'. Jista' jkollok il-biljuni. Dak biss li jibqa'. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. U mobilifa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ben waħdini ta' Alla, imdissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imdissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha għalina bada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fi tielet jum għam minn belwid skont il-kodba mqazza tal-assema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li huma qjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fuqhom il-profeti fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Insejħu lil-mulej Alla li ħarisna sabiex jilqa' it-talbiet tagħna. Mulej Alla wettaq lill-Papa Franġisku biex bil-kelma u l-eżempju tiegħu jkomplu jwasslu lil bnedmin sabiex jagħmel esperjenza ta' ħajja fi Kristu. Nitolbu mulej għas-setinin tal-art sabiex jaħdmu ħalli s-saltna tal-paċi fl-art imqazza, is-saltan u fid-dinja kollha nitolbu. Tolbuk mulej għal-missjonarji Maltin u Għawċin, kun magħhom u wettaq u qaddes kull ħidma tagħhom nitolbu. Tolbu għalina l-koll miġburin f'dan is-santwarju, ħalli narfu li aħna msejħin biex inkunu xhieda tiegħek fil-ħajja tagħna ta' kuljum u hekk ngħinu lill-oħrajn sabiex jiskopru mħabbtek nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu birek u qaddes il-familji tagħna u għati dak li hu meħtieġ lill-morda u lil dawk il-persuni li jduru bihom nitolbu. Alla inti tistedinna sabiex nersqu dejjem aktar lejk, ilqa' talbna u imlina bimħabbtek bi Kristu Sidna.
Kbira kint mulejja tal-ħolqien kollu, x'tibidek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li min jisir għalina l-ħobs tal-ħajja. Kbira kint mulejja tal-ħolqien kollu, x'tibidek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li permezz tad-doni għaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna, sewwa u xieraq tas-sew mulej Alla Missier li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru f'ħutna, niftakru fina u b'fida ħajja nisqarru l-qawmin tiegħek u bit-tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek u bla jeda ngħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, s-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulejju jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Siedna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' tiġbor għalik poplu biex mintloħ ix-xemsa nżula ssirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsakrati lilek, miċ-ċukon tagħna nitolbuk, qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fejn ngħata għalina ħajl ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxiepli tiegħu qal, ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara lik laħal kalċi, reġerat il-ħajr, birek tali d-dixxiepli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, x'għandu l-ferm il-qawmin tiegħek. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u t-tloħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Brat il-ħaj nofrulek dan is-sakrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fija l-vittma li bis-sakrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek.
Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu, nintlew bl-Ispiritu Qaddis tiegħu, nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex ikunu nistgħu niksbu l-wert mal-magħżulin tiegħek. Mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, ma' San Ġusepp u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha f'din id-dinja l-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha u l-poplu kollu li jint ksibt għalik. Ilqa bit-tiba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jinti ritta tinġabar madwarek, qader Missier Ħanin, l-ulidek kollha, kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Nitolbuk biex iddaħħalhom fis-saltna tiegħek, b'mod partikolari llum niftakru Fruħ Toni Vella u l-familja Cardona. Fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Iju nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jkun ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħal ma naħfru lil minu ħati għalina, għaddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mlej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu la dalin trid fija, li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi li xulxejn. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, li swew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf Talla, tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Dem ta' Kristu.
U Ġesu int naqqaxt fil-qalb tiegħi, fil-qalb tagħna, iġbija ta' ibnek, iġbija ta' Trinità mqazza fil-Magħmudija. Għamel li ma ninsew qatt din iġbija, għamel li ma ninsew qatt l-ħajja spiritwali tagħna. Għamel li jien tkun l-Alla fil-ħajja tagħna u ma nħallu l-ħadd u l-xejn jew l-post fil-qalb tagħna. Għax int biss tibqa', int biss ir-Re tal-qalb tagħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sakramenti mqazza nimxu l-qudiem fit-triq tajba, hekk li neqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.